Waqt li fidder jipromovi t-tiġdid fil-magħluq il-Partit Nazzjonalista dej minn disgwid kbir. Fost dawk li mhux qegħdin jaraw għajn majn hemm il-President Amministrattiv u l-Kap tas-Segretarjat tal-Kap tal-Partit Carola Kulina u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Chris Said. Chris Said qed ikun iżolat għal kollox mill-istrateġija u l-formulazzjoni tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Taħt l-iskuża li jrid iġib il-finanzi tal-partit fis-sod wara d-dejn kbir li għandu l-partit u l-kumpaniji sussidjarji tiegħu u li jrid jerġa' jibni l-istrutturi interni, Chris Said qed jitħalla barra mix-xogħol purament politiku. U qed iħossu meddet mill-istruzzjonijiet u d-direttivi li qed jagħti internament Carola Kulina li għandu l-barka u l-appoġġ tal-kap tal-partit Simon Busuttil. Fil-fatt, diġà kien hemm attentati biex tiddajjef il-pożizzjoni ta' Chris Said meta saru proposti għall-istatut biex titneħħa l-kariga ta' assistent segretarju ġenerali illum okkupata minn Jean-Pierre De Bono u minflok jinħatru iktar assistenti tas-segreterija. Jidher li ħafna minn deċiżjonijiet li jieħu internament Chris Said qed jinbidlu skont kif jordna Carola Kulina bil-barka tal-kap Simon Busuttil. Carola Kulina ilu jimmilita fi ċrik interni tal-Partit Nazzjonalista fosthom taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi li kien poġġieħ ukoll fil-grupp tal-istrateġija tal-partit. Huwa wkoll viċin ħafna ta' Richard Kakija Caruana u evidenti li l-kap preżenti Simon Busuttil għandu iktar fiduċja fa' Kulina milli fi Chris Said li min-naħa tiegħu jserraħ fuq l-appoġġ li għandu mill-Viċi Kap Beppe Fenekadami. Fost l-emendi li se jitressqu quddiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista hemm bosta li fid-der jidhru li qed isiru biex jaġevolaw il-pożizzjoni tas-Segretarju Ġenerali, imma fil-verità qed isiru biex jiżolawh kompletament mill-klikka li tieħu d-deċiżjonijiet politiċi u strateġiċi tal-partit.